Skont il-Malta Attractiveness Survey, 88% tal-kumpaniji li investew f'Malta fl-aħħar snin qalu li jażlu lil pajjiżna minħabba is-sistema ta' tassazzjoni kompetittiva illi jħaddan. Fl-aqgħa mal-membri tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Soċjali u Ekonomiku l-MCESD, is-Segretarju Parlamentari Farrugia qal li bl-avvanzi li jagħmel dan il-Gvern fl-aħħar snin inħolqu 10,000 impjieg ġdid u għalhekk illum dan sar settur li jolqot il-pajjiż kollu. Fil-preżenza tal-Ministri Helena Dalli u Edward Scicluna tenna li fl-aħħar snin Malta rat żieda notevoli fl-investiment barrani, tant li fl-ewwel 6 xhur biss tal-2018 pajjiżna daħħal €2 biljun minn dak l-investiment. L-imsieħba ddiskutew ukoll kif Malta tista' tkompli tissalvagwardja s-sistema ta' tassazzjoni biex dejjem nassiguraw tkabbir ekonomiku sostenibbli. Fl-istess ħin intqal ukoll li biex Malta tindirizza l-isfidi tal-futur trid tingħaqad wara s-sistemi preżenti tagħha, hekk kif fenomeni bħal Brexit għadhom jidwu mal-Ewropa, kull pajjiż għandu jassigura l-ħarsien tas-sistemi tat-tassazzjoni tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.